Waqt konferenza li saret mill-Malta Chamber ħareġ kif kważi 80% ta' negozji Maltin immexxija mill-familji m'għandhomx pjan strateġiku b'miri speċifiċi għall-futur tan-negozju tagħhom. Minn studju li sar riżulta li 75% ta' negozji f'pajjiżna huma negozji tal-familja wara li n-negozju jkun waqa' taħt idejhom il-ġenerazzjonijiet ta' qabilhom. Il-fatt li numru kbir ta' negozji m'għandhomx pjan strateġiku huwa tankwit kbir kif ma li żar inkonvenjent li jaffaċċja in-negozju ikun ifisser li dawk li jmexxuh m'għandhomx pjan kif jistgħu joħorġu minnu bl-inqas ħsara possibbli. Ħareġ ukoll li 65% ta' dawk li qed immexxu n-negozju m'għandhomx pjan għas-suċċessuri tagħhom. Dan ifisser li jekk jinqala xi ħaġa l-arrieda, il-ġenerazzjoni ta' warahom ma jkunux jafu kif għandhom ikomplu fejn ħallew ta' qabilhom. U dan b'riskju kbir li n-negozju jisfaxxa fix-xejn. Mill-istudju li sar miċ-Chamber ġie notat li wieħed minn kull 5 negozji m'għandhomx bord ta' diretturi li jiddiskutu il-futur ta' negozju. Dan huwa tankwiet meta tara li minn dawn nofshom naqqas biss għandhom pjan ta' strateġija, filwaqt li 73% m'għandhomx pjan ta' suċċessjoni. Il-Malta Chamber minn dan is-sarriċ li sar bejn Novembru u Diċembru tas-sena l-oħra ingħatat li hawn ħafna negozji li qed jippruvaw jimxu l qudiem iżda qatt ma jaslu. Huma appellaw biex tkun negozju jindirizza l-problemi qabel jaslu fuqhom u mhux jibdew ifittxu soluzzjonijiet meta jkun tard wisq.